ċifri Ewropej jikkonfermaw li Malta għadha lura sew milli tilħaq il-miri stabbiliti sal-2020 f'dak li għandu x'jaqsam mal-edukazzjoni terzjarja. Minn dawk li l-etajiet tagħhom ivarjaw bejn it-30 u l-34 sena, Malta tinsab fir-raba' post mill-aħħar fl-edukazzjoni fil-livell terzjarju, il-livell tal-università. Fl-2017 nofs iż-żgħażagħ li għandhom dawn l-etajiet fil-Litwanja, Ċipru, l-Irlanda, l-Lussemburgu u l-Iżvezja għandhom edukazzjoni fil-livell terzjarju. F'Malta dan l-ammont jinżel għal 30%, fil-Kroazja 29%, fl-Italja 27% u fir-Rumanija 26%. Il-pajjiż li l-inqas għandu żgħażagħ ta' bejn 30 u 34 sena li għandhom livell edukattiv terzjarju jew li lestew xi kors l-università. 14 il-pajjiż diġà laħqu l-miri nazzjonali tagħhom għall-2020 dawn huma r-Repubblika Ċeka, d-Danimarka, l-Estonja, Greċja, l-Italja, Ċipru, il-Latvja, il-Litwanja, l-Olanda, l-Awstrija, il-Polonja, is-Slovenja, Finlandja u l-Iżvezja.